L-Aġenzija Internazzjonali Moody's qalet li l-konferma li r-rating ta' Malta fil-livell A2 tfisser li għad-daqs żgħar tagħha l-ekonomija Maltija tibqa' diversifikata tajjeb ħafna. Pis moderat fid-dejn pubbliku u b'qafas istituzzjonali b'saħħtu. L-ekonomisti innutaw kif is-sena l-oħra l-ekonomija Maltija kibret b'5.6% u dan it-tkabbir se jkompli din is-sena bl-ekonomija tal-pajjiż mistenni tikber b'mod b'saħħtu b'4.5% din is-sena u bi 3.7% is-sena d-dieħla. Ġie nnutat li d-domanda domestika ħad tkun b'saħħitha u ħad tkun appoġġjata minn żieda reali fil-pagi waqt li s-settur turistiku se jibqa' wieħed b'saħħtu. L-Aġenzija qalet li l-pis tad-dejn huwa moderat u nnutat l-impenn lejn riformi istituzzjonali ħalli jkun żgurat fost oħrajn infurzar iktar effettiv fir-regolamentazzjoni finanzjarja. L-esperti kummentaw dwar id-deficit u qalu li s-sena l-oħra dan niżel għal 4.9% b'riżultat ta' żieda fit-dħul tal-finanzi illi kien ikbar miż-żieda fl-infiq. Għal din is-sena l-Aġenzija tbassar li d-deficit tal-Gvern se jonqos għal 4.5% tal-prodott domestiku gross u s-sena d-dieħla ħajkompli nieżel għal 4%. Mill-banda l-oħra l-Aġenzija tbassar li s-sena d-dieħla id-dejn pubbliku se jiżdied għal 53.9%. L-ekonomisti ta' Moody's spjegaw li prospetti ta' Malta jirriflettu fost oħrajn ekonomija li qed tikber malajr u li l-pajjiż hu miftuħ għal kummerċ. Ġie nnutat li għalkemm il-pajjiż qed jiffaċċja sfidi istituzzjonali, Moody's qed tbassar li Malta ħad tkompli taħdem mal-komunità finanzjarja biex tassigura infurzar iktar effettiv tal-qafas regolatorju li għandu jsaħħaħ il-kompetittività tal-pajjiż b'mod sostenibbli. Mill-banda l-oħra Moody's tinnota bħala sfidi l-ekonomija Maltija is-sussidja tal-enerġija u tħassib dwar is-saltna tad-dritt u l-kontroll tal-korruzzjoni fil-pajjiż. L-ekonomisti wissew li r-rating ta' Malta jista' jkun rivedut l-isfel jekk ikompli jiżdied id-dejn pubbliku illi qalu jwassal għal sitwazzjoni ħażina ta' fondi pubbliċi. Qalu li d-dejn jista' jkompli jiżdied jekk l-ekonomija Maltija ma tibqax tikber kif inhu mbassar. Ikkummentaw li nuqqasil istituzzjonali fl-oqsma tal-ħasil tal-flus u l-finanzjar ta' terrorizmu kif ukoll klassifikazzjoni mill-ġdid ta' Malta fil-lista tal-FATF jistgħu jkunu fatturi oħrajn li wasluhom biex jirrevedu l-isfel ir-rating tal-pajjiż. Madankollu temmew jgħidu li l-Gvern imbarka fuq proċess sabiex jindirizza dal-kwistjonijiet.